Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għandu deputat parlamentari li jitkellem bi kburija dwar is-sem tiegħu f'kawża li setet tefet lis-soldat il-ħabs. Il-Partit Laburista nnota li minflok ma' Bernard Grech talab skuża f'isem minn fih danu firma kwerela kontra persuni li għaltu ħajjithom għal pajjiżna, il-kap tal-Oppożizzjoni qed iħalli deputati tiegħu jqumu jitkellmu ħdeħ fil-Parlament biex jiġġustifikaw dak li għamlu. Id-deputat Joe Ellis iddefenda l-aġir tiegħu l-għada li l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Intern Beppe Fenek-Adami iddefenda l-aġir ta' Jason Azzopardi li wkoll kien parti minn dan l-attakk kontra l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Ħassejtni fid-dmir illi niffirma kwerela sabiex issir investigazzjoni kif titlob il-liġi meta saru allegazzjonijiet serji li l-gvern naqas li jirrifjuta għal ġranet. Ok, dik l-explanation, grazie. Kieku l-gvern kellu d-diċenza illi jagħti l-ispjegazzjoni li kellu jagħti, ma kienx ukoll hemm il-ħtieġa totali. Kompli Prim-Ministru. Kompli. Grazzi, Sur President. Għadu l-ħabib tiegħi kif ikkonferma li firma kwerela biex jibatna l-ħabs. Grazzi. Il-Partit Laburista qal li l-soldati il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech jażel li jibqa' jattakkhom filwaqt il-gvern tom kondizzjonijiet ta' xogħol aħjar li minnhom qed igawdu il-familji tagħhom. Fil-fatt fil-bidu ta' din is-sena 1750 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta riċevew l-ewwel pagi biż-żieda maqbula fi ftehim kollettiv li ġie ffirmat f'Novembru li għadda. Dan fi żmien meta pajjiżna bħal kumplament tad-dinja kien qed jissielet ma' pandemija globali.